Ġie ppubblikat dokument internament lill-membri u ħaddiema tal-Korp tal-Pulizija b'informazzjoni u gwida ta' kif jistgħu jsaħħu s-saħħa fiżika u mentali tagħhom b'diversi servizzi li qed joffri l-Korp lill-uffiċjali. Dan id-dokument għandu l-għan li jixpruna l-kultura li wara kull uffiċjal hemm ħajja ta' bniedem li tista' tkun milquta minn diversi sitwazzjonijiet trawmatiċi li jiltaqa' magħhom pulizija waqt il-qadi ta' dmirijietu. L-Ispettur Matthew Attard spjega kif dan id-dokument huwa parti mill-ħidma li qed issir bħala parti mill-implementazzjoni tal-istrateġija tat-trasformazzjoni tal-Korp sas-sena 2025. Il-persuna barra l-ħin ta' xogħol tiegħu għandu l-problemi tiegħu personali wkoll bħal kull persuna oħra u aħna qed inbidu dit-tip ta' kultura fejn qed nagħtu taħriġ il-kull membru tal-Korp kemm inkam dawk li huma rankijiet għolin biex jarfu anke il-daw in-nies fejn meta jkollhom bżonn tixi forma ta' għajnuna, jibdew jarfu ċertu sinjali f'daw it-tip ta' pulizija hemm li ngħinuhom biex nofruhom din l-għajnuna anke b'mod konfidenzjali flimkien ma' stakeholders importanti bħalma huma l-Employment Support Program u wkoll mad-Direttorat tas-Saħħa tal-Promozzjoni tas-Saħħa. L-Ispettur spjega kif f'ċertu sitwazzjonijiet trawmatiċi il-Pulizija diġà għandha servizzi ta' għajnuna l-vittmi, iżda issa dawn is-servizzi ġew estiżi wkoll għall-uffiċjali tal-Pulizija. Hemm dawk li jkunu involuti f'aċċidenti fatali, aċċidenti fejn jkunu jinvolvu tfal, pereżempju mwiet ta' tfal, da jħollu aspett traumatiċu u stress fuq il-pulizija li jġorru miegħu id-dar u li jibqa' jġorru miegħu anke fil-postijiet tax-xogħol l-għada u l-pitada u l-ġimgħa ta' wara. U għalhekk dawn qed nagħmluhom outreach qed insaqsuhom b'mod konfidenzjali jekk jixtiequx imorru għal servizzi li qed nofru psikoloġiċi biex da ovvjament ħajrifletti wkoll għajnuna lejhom u ovvjament ħajtjib is-servizz. Aktar minn kollox dawn is-servizzi qed jgħinu biex ikissru l-istigma li teżisti dwar is-saħħa mentali. L-Ispettur temm jgħid li dan huwa biss il-bidu tal-implementazzjoni ta' strateġija ambizzjuża li hija miftuħa għal bidliet id-fit ma' kif jinbidlu żminijiet tul is-snin. Strateġija ambizzjuża ħafna għall-2025, però aħna committed li dan huwa l-bidu ta' dan id-dokument, ħajbqa' dokument ħaj fejn matul is-snin ħanibqgħu insaħħu l-well-being tal-Pulizija.